Ir-riformi maħsuba biex jagħtu ħajja aħjar lil persuni b'diżabilità u jtejbu l-qasam tas-saħħa kienu temi oħra li tqajmu waqt il-konsultazzjoni pubblika bit-tema Gvern li jisma' mal-Prim Ministru. Fost dawk li għamlu l-intervent tagħhom kien hemm Viktor Kuxkiri, persuna b'diżabilità li jaħdem maċ-ċivil u li spjega kif il-miżuri tal-baġit jolqtuh b'mod pożittiv. B'mod partikolari, il-miżura li jżomm il-pensjoni tad-diżabilità b'mod sħiħ jaqla kemm jaqla. Morna tajjeb ħafna ħna għax peress li ma nkunux nistgħu napplikaw biex nitilgħu skali għoljin u nkunu nistgħu nieħdu promotion u tiżdidilna il-paga. Nkunu nistgħu ngħixu ħajja aħjar bil-pensjoni mal-paga wkoll. Grazzi għal dan il-Gvern, grazzi lilek Sur Prim Ministru. Il-Prim Ministru wieġeb li huwa dover tal-Gvern li jgħin lill-persuni b'diżabilità. Id-diżabilità qiegħda miegħek. Id-diżabilità tittejx magħha u tittejn biex inti tikkumbattija ta' kuljum ħalli ma jkollokx xkil. U aħna qegħdin ngħidu min huwa persuna b'diżabilità u ikollu xogħol jaqla kemm jaqla, good luck to him or her. Aħna xorta taqla kemm taqla toħroġ issib xogħol. Għandek xogħol, kemm għandek flus, aħna xorta ħanibqgħu nagħtuk il-benefiċċju tad-diżabilità. Din il-miżura u oħrajn huma maħsuba biex iktar persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Minn dan il-budget qegħdin ngħidu min mhux lest u nittamaw li jkunu ftit u qed nara rappreżentanti tal-employers hawnhekk. Min ma jkunx lest illi jimpjega dak il-minimu ta' persuni b'diżabilità irid iħallas. U dan il-flus jmorru għal Fond Nazzjonali għal persuni b'diżabilità biex jekk dawk il-postijiet tax-xogħol ma jinħolqux mill-privat, noħolqu aħna skemi ta' training, noħolqu aħna opportunitajiet bħala gvern. Waqt Gvern li jisma' intervjena wkoll Censu De Bono, anzjan li ftit ta' ġimgħat ilu għamel operazzjoni fl-isptar Mater Dei. Rivelazzjoni li nbdilt għax kien spiċċajt li ma kienx qed nippretendi li ngħix ġimgħa oħra. U skont l-informazzjoni li kelli ma kienx nista' ngħix. Meta saret din l-operazzjoni, l-ewwel waħda nirringrazzja lill-Gvern tal-progress li qed isir ġal-isptar u dan. Nirringrazzja lill-professuri li għamlu l-operazzjoni. Il-Prim Ministru sostna li f'dan il-qasam hemm setturi fejn saru passi kbar bħal dak tal-angiogram, fil-waqt li hemm oħrajn fejn il-Gvern qiegħed jaħdem biex iġib is-sitwazzjoni għall-aħjar.